u l-insajmen debunu li jisponsorjaw dawn il-programmi. Thank you tal-għajtuna, Joe. Grazzi illi ġejt fil-programm tagħna pasoltu. Pala introduzzjoni naħseb tajjeb li naddu għal dak li se jseħħ is-sibt it-12 ta' Diċembru, dawk li qegħdin jaraw il-programm. Allura is-sibt jiġifieri illum fil-ħin illi ġej. F'taslima jew aħjar far id-dut u xek. Fejn se jsir din il-protesta? X'se jiġri? Fl-ar id-dut u dim il-lukanda pruna ħajkun hemm protesta mill-flimkien għall-Emben taħjar laqda ta' tabiba Estrid Vella u ta' graffiti fejn dawn ħaj jipprotestaw li n-nies Maltin għandhom dritt ta' kwalità deċenti ta' ħajja. Qegħdin jogġezzjonaw għal construction sites, lukandi barijiet, bini kbir li qed itellgħu li għattilek ix-xemx fil-bejt jekk u inti mort għamilt il-flus biex għamilt is-sewler. Imbagħad jibni binja u jagħtilek il-sewler. Kun għamiltu għal xejn. U dawk li jibblokkaw anke l-arja. Jiġri inti kellek bitħa u mbagħad la ġembek warajk ieħor itellgħu bini kbar mingħajr ir-rispett tal-arja li suppost kellek ġo dik il-bini. Issa meta jippjanaw planning authority daw l-affarijiet ma jarhomx, jaraw biss l-interessi ta' min jagħmel il-flus tal-iżviluppaturi. Mingħajr iħsar idhem inti lef il-bilanċ. Aħna naqbdu ma' da' prosetta nissapportjawhom. Fir-rin kwant ta' graffiti, għallavur aħna nammaraw l-enerġija ta' delada u ma' xellugin estremisti. U għandna naqra problema biex nifmu kif daw tant jiġġieldu għall-kwalità tal-ħajja ta' daw it-tip ta' nies. Imma mbagħad huma fejn jiġi it-trabi ikun iridu joqtluhom qabel il-twelid billi jippermettu l-abort. Imma xorta ħanna appoġġjawhom fuq qadi forsi ma tafx kif jindunaw that every life matters. Ekku, kull ħajja tgħod. Kull ħajja tgħod. Tiġi proteġuta. Għanda tiġi proteġuta. Daska manna niproteġu l-kwalità ta' ħajja ta' daw in-nies li qegħdin jiġu fil-fatrattati ħażin ħafna, invażjoni fil-paċi ta' darhom. Għal dastanti uħanna nemmnu li anke kulħadd għandu dritt għall-ħajja. Grazzi ħafna Simon bħala introduzzjoni se nieqfu hawnhekk għal ftit momenti ta' reklami u mbagħad meta niġu lura se noqtu kif nagħmlu ta' kull. Inkluż ukoll anke dawk li jixtiequ jidħlu membri fil-Home Owners Association. Simon, l-aħħar aġġornamenti għax inna ftit ma nitkellmu issa dwar il-membership? Iva, aħna il-Home Owners Association huwa miftuħ għal kull min huwa proprjetar ta' darju jew għandu xi problema fuq fejn jgħix u jikri u jkollu bżonn il-parit tagħna. Aħna s-servizz nofruh b'xejn huwa kollu volontarjat. Overheads manna kważi xejn għax il-laqdiet joffru li tuna l-envelopes, per eżempju, jiġi għodu jagħmlu lna il-cards. Allura hija focused, aħna mhux obbligati lej ħadd ħlief lej il-membri tagħna. U aħna nippruvaw naslu mingħajr inkwiet u protesti u dawn l-affarijiet. Ħafna mill-issues li nqalgħu, meta ngħidulhom kif għandhom jagħmlu protesta, meta morru nkemmu l-kuntrattur, jiġu riżolti der and der, nax in-nies huma x'inhu ma nies raġunevli u inti jekk tibni ma tiġ inkwiet mal-ġar. Fint? Min iwe biss rasu u mbagħad ikunu nkunu naqra ktar ibsin u nurhom il-proċeduri x'inhu huma. Imma huwa ta' siwi kbir għax in-nies vera ġew bżonn il-servizz tagħna. Sempliċi ħafna, dox tistenna sakemm għandek bżonn, jekk għandek proprjetà kemm hemm il-homeownersmall@gmail.com kemm il-numru 27418036 u 7944668 jekk ma tafx ibgħat email li bgħat SMS ta' jismart niġi membru. Isem indirizz ID card mobile u nibgħatulek il-card id-dar. Sempliċi ħafna m'hemmx formalità. Naturalment il-maskri illum saru mandatori biex ngħidu hekk hux veru. Iva. Illi wieħed jilbes il-maskra. Aħna f'dawn il-programmi inna ntambru sa minn qabel biex ngħidu hekk saru tabel fors il-maskra. Qegħdin nonfqu kwantitajiet enormi ta' flus, uħut minnhom esaġerati u ftit minnhom dubjużi. U aħna qed naqal li x'il-gvern mhux qed jagħti maskra, mhux minn daw id-disposable, tnejn ta' drab. Tlieta. Biex inti tista' tilbisha u taħsilha. U għad li qed tinxef l-oħra għandek waħda friska
maħsula. Mish emmin verament ma jistax jaffordja, emmin kellu l-ġobbu telef u għandu l-familja, għalli taħallas il-kera, et jiġi zgumbrati n-nis. Jiġi verina naħseb li di tal-maskri fej tant għamlu għom pajizi oħrajn, hija xaċsab u hija opportunità ideja li għal-recycling. Għandek xa baħwejjeċ u mossu u l-bisi tal-ħarir, kotin, għarajt, għax ma tabdu għom xtamel donation, jgħamlu l-kaxi bħalma jgħamlu donation ta' zraben, jgħatawom il-materjal u jgħamlu l-maskri minnom, dak u għal-vera recycling, jek għandek volontira ridu, emxin nissa għedin id-dar til-full job u għandhom magna tal-ħijat, għantu għomlom, tu għom njuru, 50 cents kol għadu, jinnaf, xaħġu għamlu għu. Iġbir, imma di tal-maskri għalla barri kolħat jgħajti jgħamela, jessu l-gvern ma tenċ intervjena, u għadħannaħna, għarajt, għanna l-volontira li jħutu, ġibna l-materjal, għanna l-iktar wahda profili kaddu rispaċ. Issu kull ġumaħ mista għax tamlilna mit maskra, double layer, anki four layer, edhe tamlilna dal-axħar, kem bil-widnejn u kem li tmur wara ras, u għan asmom li n-nis li tolbuna li jgħidis ma jimma nistax naffordja. Tista tibat li zewġ maskri, dal-axħar anki għaxa batna kienu familja ta' ħamsa. Mux aħna nejnu fil-proċess, et nużaw n-nis. Eżat. U ta' drab tajbin. Ekku. Għax titfa' waħda fil-ħasil u tilbes l-oħra, sempliċi ħafna. Wieħed jista' jgħin anke dana il-proġett tal-maskri ġvej. Iva, aħna ħadna donation tal-lakstu, ħadna donation tal-materjal, għanna l-volontira li ħitu, ħadna donation tal-envelopes, għax dan nisterilizzawhom bl-alkohol u bil-dizinfetta. Mbagħad nibgħatu għom ġo envelope biex maħabba COVID ma tmurx li daqa' magħhom. L-unika spiża li għandna huma l-bolol min jixtieq jgħinha. Jixtri xi sheets tal-bollol, sheets tal-bollol jkollha 10 bollol ta' 30 cents u jibgħatu għomna proġetti maskri fil-bżonn 159 Labour Avenue naxxar biex aħna nkun stejnuna nimpostawhom. Sewwa. Ngħaddu issa għal sehem li nagħtu f'dan il-programm, grazzi wkoll għal Homeowners Association dwar il-kampanja tal-abort, Simon. Hija xi ħaġa kera, aħna għandna l-onur li aħna ftit pajjiżi fid-dinja fej l-abort huwa legali, aħna ngħidu meta toqtol minn toqtol anke bejba ma twelet huwa qatil. Qed ikun hemm influenza minn barra minn Malta tintuhom fajnhom għax daw aħna nipperrokolaw l-argumenti li jgħidu favur l-abort hija industrija enormi, rajt hemm mhux miljuni, biljuni ta' euros, dollars ġo fihom. U qed jiġu flus minn barra biex jinkoraġixxu qadiet li jinsistu mal-pubbliku, mal-nisa basically tfajlit Maltin li biex joqtlu il-babies qabel li twelit, dik hija ċar, m'hemmx kelma oħra. U aħna qed nisma' lil aħna hemm din l-għaqda borx in Malta not in my name, għandha 33,000 membru, aħna qegħdin nissapportjahom. Itlu membru, titlu fuq Facebook sabuha borx il-Malta not in my name, itlu biex titħol membri, kull wieħed it's a closed group, jiġifieri, tittiġi approvat bħala membru. U qed intuhom spazju fil-programmi biex iwaslu l-messaġġ. Hemm diversi video clips li jaqbdu ixu one at a time. U ħa naraw oħra llum. Naraw dana l-video flimkien. Interessanti wkoll ftit wara l-konċepiment xi ħames ġimgħat wara saħan sitra qabel mal-mara ssir taf li hija tqila, il-qalb tat-tarbija diġà tibda tħabbat. U fl-istess żmien ukoll l-widnejn, l-għajnejn, is-sinsla tad-dar, is-sistema diġestiva, dak kollu jkun qiegħed jiżviluppa fl-embrjun f'ta' żmien. U sa tmien ġimgħa b'wieħed u ieħor xahrejn, il-fetu jew tarbija fil-ġuf ikollha l-organi kollha li jkollha tarbija mwielda. U ħafna drabi l-abort isir wara dan iż-żmien. U tant kemm huwa bniedem it-tarbija fil-ġuf waqt itqala titbissem, tisma' l-ħsejjes, torqod, ġieli kollha s-sulluzzu, eċetera, eċetera. Qasir ħafna, però informattiv, Simon. Għax daw mill-ħitlex kien għamel ma trid joqtollut, jgħidu dak mhux nies. Il-Southern Confederates fl-Amerika ma trid jagħmlu skavju fl-Ewropa, dak mhux nies is-suwed. Right? Allura daw li jippruvaw jiġġustifikaw l-abort jgħidu li dak minn ċelloli mhuwiex nies, mhux veru xejn. Sakemm dik il-perjodu li l-mara tkun taf li hija pregnant li hija ħames ġimgħat, diġà jkollu qalbet ħabbat il-baby. Mela baby bab tħabbat x'inhi mhux bniedem. Sa bniedem ġol ġuf u bniedem barra ġuf. Bniedem, inti ma twilix minn tadbol. Ekku.
U laqas minna Musa twelit, twelit tax kont bniedem. U daw jispjegaw s-sanna sensilla ta' programmi anke bil-Malti, fej edin jitlu punt-punt biex aħna nikkombattu biex meta xagħti jgħidlek dak mhux bejbit minn ċellu tajdu żomm nara hija dak wara ħames ġimgħat ġiġi għandu qalb iħabbat u qalb ta' bniedem għandu jħabbat. Il-moviment tal-passiġieri, it-turizmu, illi naturalment intlaqat ħafna minħabba il-pandemija. Forsi f'Lulju li għadda kellna tama u kellna proġetti ta' se jaslu eluf ta' turisti f'pajjiżna, imma ċertament dan ma ġarax. Simon, x'inhi? Ara, il-gvern għamel ħafna affarijiet tajbin meta kien hemm dit-COVID. Fej kien daħal Fern u fej kien daħat Professor Sasharmen Gawċi għamlu ħafna affarijiet tajbin bis-sens li naqblu magħhom. Ma nistax niftakar ħaġa waħda fej daqalu irdu nagħmlu hekk u ma qbilx magħhom. Imma mbagħad kien hemm l-intervent politiku. U l-intervent politiku fit-turizmu kien diżastru totali. Totalment diżastru. Jiena nifhem il-pressjonijiet li hemm fuq il-gvern biex iżomm it-turizmu għaddej. Huwa parti kbira mill-inkam ta' Malta hemm eluf ta' ġobbijiet. Imma inti xogħolok dejjem kont qed ngħidu aħna żommhom miftuħin il-lukandi. Ma jimportax min imur ġo fihom, żommhom miftuħin. U jekk mhux ħejġu turisti, f'pandemija ma ġibx it-turisti għaw u jekk ħaġibhom iċċekkjhom kien hemm dal-test. Mill-bidu għedna dat-test tal-15 minuta, tal-30 minuta, ġiba u koll min jidħol joħodha bil-fors, joħodha bxej. Sakemm imbagħad jgħaddim il-passport kontrol u jmur jixbor il-luggage, ma ddumx 10-15 minutes inti. Alright, imbagħad inkunu nafu. Min għandu l-COVID jgħidu għajja naqraw. U xorta nidfgħu ġol lokanda 5 star, għaspejjeż tal-gvern, alright, u jkunu hemm dawk tal-COVID. Quddiem il-baħar, bl-affarijiet kollha li għandhom bżonn. La darba ġi Malta u kellu m'hemmx tagħmel, imma nittrattaw ħtab mhux ta' nies ta' prinċep. Biex da jmur lura Marelli kemm dawni, ewwa jekk inżommhom miftuħin, alright, għandna l-homeless. Li qed jippretendi gvern li ma jeżistux. Aħna nikkalkolhom xi 2700 minn daw li jgħixu fil-garaxxijiet. Mbagħad għandek dawk li ġew żgumbrati, għaliex m'għandniex nitfgħuhom ġol lukandi u nimluhom. Lukandira 50 euros a day, joħduhom ta' bil-full board. Bil-full board kellint magħhom jien quddiem il-baħar ta' Sliema qal li Lukandir 50 euros a day. Mela nonhom fuqhom f'dal perkar, żommhom u kompli jaħdmu l-ħaddiema bil-prekawzjonijiet. Hemm il-biċċa xogħol tan-nies li tilfu l-kirja għax tilfu l-ġobb. Ma kellhomx biex iħallsu u ġew żgumbrati billi nitfagħhom ġol lukanda xahar xahrejn tliet xhur, sitt xhur sakemm tirkupra. Mela dak kien hemm ħafna metodi fejn setgħu żommu l-lukandi sejrin miftuħin. Alright? U ikun hemm il-flus direttament ġol l-industrija tat-turizmu u qed imorru għand il-pagi tal-ħaddiema. Ħaġa oħra, aħna qed inqasmu li kell il-Mizzi Foundation qed inqasmu li kell aħna qassamna f'perjodu ta' xahar 15,000 ikla ta' kilo kull wieħed. Kilo jitma' erba' minn nies għax għandek 250 grams anki ħamsa minn nies. Għaliex ma jaġibux dak kien jiswulna bejn 2 euros u 3 euros kull ikla. Għaliex il-gvern ma jgħidx dar flus lil lukandi li għandhom restorant u kull min imur jitlob ikla ituħ ikla. 1 euro kull ma tiġi il-gvern. Għax aħna kumpanija kummerċjali qabadna biex jagħmlu u ikel ta' restorant kien, m'hemm bżonn ikun ta' dak il-livell, ikollok xi ħaġa bl-aġin, ikollok xi ħaġa bir-ross, minn għandu l-ġuħ, minn tkeċċaw telef il-ġob, billi tih naqra jkella l-familja tiegħu x'fiha di. Jiġi dak kien hemm kieku ħasbuha naqra iktar bis-serjetà u żmien tagħna parir. Għax dak kollha li għedna l-aħjiġ ġara u fejn semgħu minna ma rridilhom tajjeb. Grazie ħafna Simon, waqfa qasira ta' reklami. Nitli kien hemm bidliet biex ngħidu hekk fil-regolamenti illi jkopru l-żus f'pajjiżna. X'ġar eżatt Simon? Jiena nitbellaħ totalment tal-nitbellaħ meta naqra ċertu affarijiet. Mela, meta ħarġu ir-regolamenti oriġinali f'Novembru, fid-9 ta' Novembru, kien hemm proibizzjoni eksplicita li ma jistax ukoll hemm direct interaction bil
il-pubbliku u l-annimali. Ġida jkun hemm il-ħġieġ, ikun hemm il-baddi tal-ħadid, l-annimali għax ta' wild animals bil-Malti ngħidulu annimal salvaġġ. Kelma Malti bil-wild salvaġġ, salvaġġ savage. Mela hemm l-annimali hemm, inti ma tqiegħed il-bord minnu ma tistax missu. Mhux fil-habitat tiegħu. Eżatt, u inti qiegħed issa da ma nafx kif, għax da iktar dal-pajjiż. Xi ħadd kellem il xi ħadd. U żelqu minn li mhux ħan indunaw aħna, alright, li tista' tmur tmiss l-annimali slabaġġ. Imma da bis-serje ta' dan nies. Aħna taf x'qegħdin ngħidu jista' r-reġija jerġa' jtellaħħa dik. Inti ħadd tmur tmiss tigra jew pantera. Jew serb. Tmellisom. Tmellisom. Ekku. Min tixa tara da għandhom snin li da xoħlom huwa biex jiklu, biex jikdmu. Di tal-ġen, di tal-ġen tal-moħ. U xi ħadd tippermettiha di, da hemm xi ħadd fil-gvern li di permettiha biex da ħareġ il-paper mod. U mbagħad żelqu wara biex ma nqol mhix serjetà hija. Arad jiena naħseb għandna bżonn nsibu minnu nkeċċuh da. Għax jekk da ħaj permetti li tfal tagħna jmorru jmissu tigra jew iljun. Mhuwiex postu fi gvern ta' responsabilità, nibgħa tuħ il-wejser fuq mur jiġġel mal-fliexken u mal-bottijiet. Mela jipperiħlu tfal u għajdek mur daħħal idek ġo gaġġa tal-jum, ġen tal-moħħ totali di, u m'għandix issir. Mur, mur tmelles il-jum, ma stax nifhem jien. Naddu għal vaċċin għal dawk illi intlaqtu mhux veru mill-COVID-19 u issa rkupraw, Simon. Il-vaċċin ġej qed nisma' jien li diġà wasal xi ħaġa minnhom u ġej fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar li huwa tajjeb għax aħna fil-ħamsa ta' jar qed inbassru li ħajkun hemm it-tielet serġ minħabba l-partiż tal-miliet huwa 25th. Alright, nies ishom jibdew ħames tim qabel jiċċelebraw u l-incubation period huwa isu 12 to 14 days. Jiġi f'dak il-perjodu ma jkollok sintomi imma jkollok il-COVID u mħafna nies alkohol, busu, jan, u l-affari tal-miliet. U ħajibdaw jattuwa l-first responders, l-tobba, l-nurses, l-nis li huma high risk, u l-nis ġoddar tal-anzjan. U mbagħad jibdaw ikomplu kif jibda jiġi l-vaċċin. Aħna nirrekomandaw xi ħadd, laqgħa ngħidlek ħuna ma toħodix, ċempel it-tabib tiegħek. Uħu parri minn għandu. Jekk ti tiċċempel żewġ tobba, ċempel żewġ tobba. Jekk jiena t-tabib tiegħi, ħadha hu taħ l-ommu, il-mara u t-tfal, mela dik tajba lija. Daqshekk kollox, għax fuq il-Facebook qed tisma' ħafna ġenni tal-moħħ. U qed igerxu nies għax kulħadd sar professur. Jiena il-parir mediku nieħdu minn tabib, mhux minn mekanik, mhux minn għand bajjat u laqas minn għand bennej. Minn għand tabib nieħdu. Jekk tajba għat-tabib tiegħi tajba lija. Da segur. Il-Ministru Herrera fdal-aħħar jiem tkellem ukoll dwar il-freedom of expression. X'qal eżattament il-Ministru Herrera? Dak kien hemm attriċi kienet jagħmlu produzzjoni il-Manuel Theater kommedja 2009. U di għalo hija fuq in-Nazzisti ma tokkupaw il-Ġermanja. Pjesa mitki. Eżatt, u l-Franċiżi qed jikkolorawhom mal-Ingriżi biex jelbu għal il-Tedeski. U di kienet libsa ta' uffiċjal Tedesk bl-swastika bin-Nażis. U tajċ kemm inqala ajrwa Nazzist, ma stax nifhem jien, kummedja, parodija, alright, u jgħidu għax libset ta' Tedesk Nazzist. U di oġġezzjonat. U naħseb fiċċithom jekk fim sewwa u tilfet il-kawża. Jiġi l-imħallef id-deċida li għax ekter ġo kommedja jilbes uniformi ta' Tedesk, mela tista' tajru Nazzist u jiema nabex magħhom jidher li l-Ministru Herrera ma qabex magħhom ukoll. Li dawwa żbala s-surdità legali u fejn ma nagħblux mal-imħalfin aħna ngħidu di Puċċinellata. Rajt, ċiġifiri. Mela pija zammit ja nazista, hija totalment l-oppost, di liberali. Totalment l-oppost. Il-nazisti kunu joqtu nisbħal pija zammit. Umburna id-għu. U għanda dritt esprimi ruħu, mela mandiġ dritt, mela mandiġ dritt esprimi ruħu marma tiġi attakkata bħala nazista, u zgur li għanda dritt. Dwar il-paga minima f'pajjiżna,
Simon. Fuq dan il-programm aħna dejjem intambru. Aħna tħallna fl-Ewropa biex nkunu bħall-Ewropej. Da ma jistax ikun f'ċerta offert bħall-Ewropej u bħall-affarijiet f'pajjiżi fejn ħalla l-kar korixxi dan. Issa da qed imorru għal standard ta' minimum wage Ewropej. Jiġri għandna minn għandu 7-11 il-Ferrari fil-garax. U għandna minn ma jistax jgħix bil-paga li għandu. U da, issa ġi ministru ta' gvern mhux ħaqgħod insemmi minnu. Għadajt, u għet jgħid le, aħna mhux ħanagħmlu minimum wage bħal ta' l-Ewropa, dak niddeċu aħna tindaħli l-nix, sorry, ma jagħmana biex ma ħadi. Jekk tħall fl-Ewropa jimponi fuq ir-regolamenti tal-Ewropa. Li huma problemi kbar għal jinax ħafna karti u ħafna jena rrid ikun bħall-Ewropa f'kollox. Ma nistax inkun falta s-seftura jien, inkun fej hemm il-kazz, jiġri da hemm ikla. Ħadtini l-għadma, minn hemm għandi ikolli l-laħam jien. Jekk ħadbella li l-għadma rrid naqra l-ħam maħaw kollox. Mela aħna jekk hemm standards Ewropej, irridu nkunu bħalhom f'kollox. Mhux min jieħu miljun mingħand il-gvern. U minn juhu 175, jew 125, jew 25 cents. Tħallna fl-Ewropa biex nkunu bħall-Ewropej. U x-xogħol tal-gvern huwa biex iġibna bħall-Ewropej. Ma rridux daw id-derogi. Laqas biex ipproteġu l-arajjes Maltin milli ma jiġux il-barranin jixru proprjetà għax aħna qegħdin fl-Ewropa. Ġieda ġew mowġa ta' barranin. Krow u xtraw kull maw u l-prezzijiet sploda mossena. Imbagħad tiħad tiġi tgħidli ħanniġi minnu wage bħalhom u tajt le mhux ferux, għax da wara kollox daw għandhom lum xi ħalsu għandhom familji xiexu. Ekku, ekku. Simon, f'dal-aħħar sigħat pratikament, il-Kunsill ta' l-Ewropa biex ngħidu hekk tkellem dwar il-rule of law u qal illi mhux sodisfatt. Il-Gvern Malti reaġixxa insomma illi qal illi speċi mhux veru. Mhux minnu dan li qed jgħid il-Kunsill tal-Ewropa. Ara, l-Ewropa, mod partikolari il-Kunsill tal-Ewropa, għandu kumitat li xogħol huwa li jaraw li n-nies fil-Istati Ewropej qed jimxu b'livell ta' ġustizzja Ewropej, ir-rule of law, is-saltna ta' dritt li l-liġi qiegħda tissaltna fil-pajjiż. U tawhom ċans biex jirranġaw di biex jirranġaw dawk u da ma kienux ma rranġawx. Basically, kważi kważi qed jgħiduna Malti a failed state. U kienet speċifika ħafna tawhom 18 xhur biex jirranġaw l-affarijiet u l-impressjoni ġenerali li din jgħidu li daw qegħdin jitmejlu bihom. Mod partikolari fil-korruzzjoni fej il-kap ta' dil-għada qed jgħid li response ħanajda bl-Inglis, the response on ending impunity for high-level corruption was entirely satisfactory, while the response on the strengthening rule of law was unsatisfactory overall with mixed results. Jiġifieri l-Ewropa jagħti jgħidu aħna m'aħniex pajjiż ta' livell Ewropej. U għadha petada jista' jkun hemm problema bil-fondi tal-Ewropa jekk aħna mhux ħannadottaw l-istandards tal-liġijiet. U rule of law tagħhom. Grazzi ħafna Simon, il-ħin jaħrab u għal darb'oħra wasalna fit-tmiem programm ieħor Propjeta minn wara kwinti. Tinsewx, dawn il-programmi jixxandru kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7 u nofs ta' filgħodu fit-8 u nofs ta' filgħaxija u mbagħad fit-tmiem il-ġimgħa fid-9 u nofs ta' filgħodu u fis-6 ta' filgħaxija. Grazzi li segwejtuna u neġa'.